Problema. Ma sunta. Sunta jek ta' fis-sajjar, all right. Ta' fis-sajjer, għax ta' tikol sunta. Mela, mawx bħala sunta. U inti tiġib li bezdaw l-affarijiet hekk bil. Xbiki ta' marsa xlok. Għalek. Skużani li ma ġibtlek xej fuq Santa Elena, ma tkellimt maħħa aktar kmini ma' Sur George Tabone. Illi daka għal-kem iżom mal-belt kif jaf kulħadd takkanit mal-City. Joqgħod Birkirkara, żgur. Imma mbagħad, le, joqgħod viċin, imma jgħix ħafna fiż-żona ta' Birkirkara. Interessanti, naħseb hemm iktar beltin ġew Birkirkara milli ma vera. Għax meta jieħdu lik il-belt, nos Birkirkara b'nadar tal-belt. Però bad xorta jinżlu l-wiet, le, dak il-wiet tat-tigri. Tigri bla snin bħalissa. Ilkom naqra, ma tinżlu. Ma naqra bla snin. Imma sejrin tajjeb issa fl-akkwisti. Għabdu ċertu ritmu. Insomma, ma toġobniex ta' li tgħid li tigri bla snin. Bħalissa bla snin. Naħseb hemm 40 Forsi jridu joħorġu naqra bil-mod. Naf suġġett ieħor, bad nitkellmu. Inselmu lill-kumitati tal-klabs kollha li qegħdin nitkellmu fuqhom. U nirringrazzjawhom ukoll tax-xogħol li għamlu għaliex wieħed irid ikollu passjoni kbira biex ikun jgħat jiddedika daqstant ħin minn ħajtu għall-aktar logħba favorita tagħna li huwa il-futbol. Kif qed nitkellmu fuq il-futbol, illejla Juventus kontra Milan, tista' timmaġa, ejja m'hemmx għalfejn tagħmel daw il-ġesti wkoll. X'affarijiet daw. Ma ngħidlek għalfejn. Ma ngħidlek għax l-aħħar darba li kontaw jiena labu l-Juventus u l-United u ma nafx kien xaċċempillek insomma u għallek li jaħseb l-ħajar fuq l-Juventus u hekk. U jiena vera, l-logħba bdiet wieħed xejn minn fuq, insomma u spiċċajna tlifna. U l-lum il-Lorenz sekket, qabel ma bdejnet l-diment li ġan ma jsemmi xej il-lum, metlu naħseb nerbħu l-lejla, ma. Jena, ifhem li qed titkellem ma' Milanist illi jena. Tassew Milanist. Il-Milan ma nqasbis niddiskutihom, ġifieri nista' niddiskuti kollox kull argument li jista' jkun hemm imma l-Milan huwa xej reliġjon kważi, allura qas niddiskutihom. Le, virtu storja oħra, virtujiet titkellem fuqhom inti. Drawiet illum ħansemmi. Mela, il-ġimgħa l-oħra, intlaqa tajba ħafna dik ir-rokna ġan li semmejna 7 riżoluzzjonijiet. Mela jiena tajja ħanibnu naqra fuq dawk. Issa, flok ma nifokaw fuq riżoluzzjoni biss, għax riżoluzzjoni dimenti li inti tagħmilha ħa taħdem. Imma jekk tħallija fil-kexxu ma ħa taħdem xejn, illum ħanimxu għal daqsxejn 7 drawiet. Tajjeb. 7 drawiet illi mhuma l-ebda tip ta' sigriet, huma affarijiet illi jagħmlu nies illi jaslu għal gols tagħhom imma jagħmluhom b'mod regolarissimu. Jiġifieri, x'jagħmel għall benefiċċju ta' kulħadd? X'jagħmel drawwa? Prosit, drawwa hija rutina. Xi ħaġa li inti tagħmel ta' kuljum, jew kważi ta' kuljum, illi kważi inti tibdilha jew timmodifika biss meta jien naf hija xi festa, jew hija pereżempju xi okkażjoni fejn inti qomt ma tiflaħx, dak it-tip. Għax mill-bqija tagħmilha b'mod regolarissimu. Tajjeb. U waħda ħaġa ġibt il-mobile biex ma ninsa xejn, waħda mill-ewwel drawiet komuni illi għandhom dawn it-tip ta' nies illi jaslu għal gows tagħhom hija illi l-kabor tagħhom mhuwiex vending machine. F'liema sens. Ġo vending machine bir-rispett kollu lejn min ibihom. Normalment ma nsibux affarijiet li huma tajbin għas-saħħa u laqqas huma tajbin għad-dera u għaż-żaq biex niftehmu hekk. Issa, għar minn hekk, il-kabor tiegħek jista' jkun iktar ta' tentazzjoni mill-vending machine. Għalfejn? Għax vending machine forsi torkok naqra zaqqek tgħidli kemm għandhom. Tiddaħħal idek fil-but. Tgħid kemm għandhom nitfa' flus hawn. Imma jekk inti xtrajtu les issa qiegħed fil-kabord. Hemm biex nieklu. Allura, dawn in-nies id-dar tagħhom mhijiex vending machine. Ma jidħolx dak it-tip ta' imbarazz li jkun storjat. Li tgħid isma' xtrajt pakkett l-emmulaw, biċċa ċikulata l-emmulaw, all right, imma ma jkunx hemm xejn storjat. Mela number 1